Il-Bord tal-Gvernaturi tal-Financial Intelligence Analysis Unit, l-FIAU, ippubblika stqarrija twila u dettaljata li fiha qal li ħanota ta' sejħiet biex ikunu ppubblikati rapporti konfidenzjali. Intqal li hawn konfużjoni ġenerali u informazzjoni mhux preċiża fost il-medja u l-pubbliku. Dan dwar l-irwol u r-responsabbiltajiet taċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi li f'dan il-każ huwa l-Avukat Ġenerali. Skont il-liġi, il-bord immexxi mill-Avukat Ġenerali huwa responsabbli tal-politika u mbagħad hemm id-direttur li jrid iħaddem din il-politika. Fl-istqarrija kien spjegat kif sa mill-2002 meta nħatar l-ewwel bord tal-Gvernaturi kien ċar li hemm separazzjoni bejn il-bord tal-Gvernaturi u x-xogħol li jagħmel id-direttur u t-tim ta' investigazzjoni. Saħansitra il-bord ma jirċivix it-tarif li jkun qed jintuża fl-investigazzjonijiet għax dik dejjem kienet meqjusa bħala sigrita u konfidenzjali. U saħansitra lanqas ikun marraf jekk tarif ikun għaddant il-pulizija. Fl-istqarrija ntqal li saru u qed isiru investigazzjonijiet brabta mal-Panama Papers, iżda ma kien hemm ebda rapporti li l-kontenut tagħhom hu magħruf għall-bord. Fuq kollox kien enfasizzat li artiklu 33 tal-liġi ipoġġi fuq il-bord il-pis ta' segretezza kbira u impjegat li jikxef dan it-tarif jista' jispiċċa l-ħabs. Fl-aħħar ġimgħat kien Simon Busuttil, kap tal-Oppożizzjoni, li talab il-pubblikazzjoni ta' rapporti konfidenzjali. Talba li qed jirriżulta li impossibbli għax l-Avukat Ġenerali m'għandux l-informazzjoni u anke għax hija minnha nnifisha legali.